Joseph Muscat jgħid li l-Partit Laburista se jippubblika l-pjan tiegħu tal-enerġija fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali għaliex hekk wiegħed li se jagħmel. Il-Partit Laburista huwa konvint minn dan il-pjan għaliex saret riċerka tajba tas-sitwazzjoni preżenti fil-qasam tal-enerġija. Pjan ta' enerġija li se juri b'mod ċar ħafna kemm, kif u meta se jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Matul l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali tagħna ħankunu qegħdin nippubblikaw, ħankunu qegħdin infehmu il-pjan tal-enerġija tagħna. Il-pjan tal-enerġija li juri b'mod ċar ħafna, ħajkun qed juri b'mod ċar ħafna kemm, kif u meta ħajkunu qegħdin jorħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista se jkun fih ukoll il-qafas dwar kif dan se jiġi implementat, il-miżuri u d-deċiżjonijiet. Qal li la darba l-pjan li sir pubbliku se jiġi spjegat lill-poplu. Irrid nagħmilha ċara illi il-pjan tagħna dwar l-enerġija ma timpinġix fuq is-sitwazzjoni baġitarja ta' Malta. Jiġifieri aħna il-pjan meta ħankun qegħdin nippubblikawh fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-nies ħajkun qed jirrealizzaw illi s-sitwazzjoni finanzjarja ta' Malta mhux ħad tiġi impoġġija fl-ebda tip ta' peace. Dwar il-qasam tal-ġustizzja, Joseph Muscat qal li hemm bżonn riforma li trid issir sal-aħħar tas-sena d-dieħla u li hija possibbli li titwettaq fit-8 xhur. Rati li jkun hemmhekk biex jiservu lin-nies ta' mhux in-nies ishom ittrattati bħala numri. Dwar il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja, il-Mexxej Laburista qal li din għandha bżonn ħafna aktar snin. Naħseb illi this is something we owe to the country. Illi nkunu nistgħu indaħlu iktar din l-accountability u checks and balances interistituzzjonali. Dwar iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li l-Prim Ministru u l-Kabinet ħadu minn wara dar kulħadd, Joseph Muscat reġa' saħaq li persuna għolja viċin ħafna ta' Gonzi PN ippruvat iddaħħal lilu f'dan kollu. Iżda huwa għamilha ċara li ma jinsabx għall-beħ. Jien illum lin-nies issaħħarsilhom f'għajnejja mhux. Jiġifieri n-nies m'għandix għalfejn noqgħod niġġustifika li dina x'kien hemm bżonna u il-parlamentari għandhom dritt għalija u dal-affarijiet. U gburi l-ħadd dik id-deċiżjoni. Joseph Muscat qal li l-istil ta' kampanja tal-Partit Laburista se jkun differenti mill-istil negattiv użat minn Gonzi PN. Jien ukoll ħanati l-aqwa tiegħi. Jien qatt ma tlift elezzjoni. Kull elezzjoni li dħalt għalija f'ħajt irbaħta. U hekk beħsibni nkompli nagħmel. Iżda waqt li nagħti l-aqwa tiegħi f'elezzjoni, ħanati ferm iktar meta nkun qegħdin fil-gvern kemm il-darba li nagħtaw il-fiduċja. Il-Mexxej Laburista saħaq li fil-kampanja li ġejja se jagħti l-enerġija tiegħu kollha għall-bidla fid-direzzjoni tal-pajjiż. Ħanati kollox f'din il-kampanja, l-enerġija kollha tiegħi, s-saħħti kollha ħanati u jien perswas li miegħi ħansib lilkom lil dawk kollha li jappoġġjaw l-idea ta' dan il-moviment, lil dawk kollha li jridu bidla fid-direzzjoni, lil dawk kollha jridu lil dan il-pajjiż imexxuh il-qudiem ħalli nagħmlu għażla mod seren u fid-9 ta' Marzu illi ġej nkunu qegħdin nikdbu paġna importanti u ġdida fl-istorja ta' pajjiż.